ma kellix triq oħra, ħlifna rissibt li għadda, nibatilhom u ma flaħċ iktar. Klim is-sindku tal-gżira Konrad Borċ xe meta l-erba filaxija waqt net tkellem għall ewwel darba fil programm televiżiv dwar ir-riżenja tiegħu mill-Partit Laburista. Bis-sindku nnifsu jispjega kif matul is-snin il-partit inbidel u ma baqax bitwemmin soċjalista tiegħu li jaħdem għażajr. Jekk il-partit qed jinbidel u naraw ħafna interessi bħal tal-ġnien differenti, jien ovvja li mux ħajħosni iktar, jien għan li l-partijt għadu f'dak it-twemmin soċjalista tajjeb li jahdem għazzajr, imma fil-kazijiet li mis-sajt maħħom jiena, għab rispet kollu, maħadem maħħadim xazzajr. Is-sindku tal-gżira li l-lum saj sindku jisqar li l-affarijiet komplu għomorru għallar b'dawla ħajsni kif dibdet it-tin leġislatura mbagħad isum kollox ma nafx ma nafx ġara ġifieri ninsertajt karat trusot u karat nifla daqqiet kollha, ġifieri qatt ma kelli problema ma mbagħad tibda tajja u tajt il jiena qed nażaq fil-ilma. Għed niprofa naqda fil-qoddim ma' jitfawni l-għura. Konrad Borċman xest għar li l-axħar darba li kellem li l-Prem-ministru kien flulju li għadda, fej minn dakin għar il-ġurnata ma sar assolutament xejn minn dak li kienu t-kelmu dwaru. Dital ġnien għajt insus warajajin bat sensela Ta' emailz qabel l lens Department li għatmaġew fil-fat publikajtom, għatmaġew risposti daw, ma' daħweċin niset nitkelmu. U għandek sindku, għandek konsil lokali li jrit, jgħamlu dal-ġnin. Bli madrit t-ċaħħat il-poplu, mill-li kollu dal-ġnin sabieħ. l laffajt imxew kif kellom jimxu, dak il-ġnin ftaħniħ, u għagawdu, bada jitgawdu għallu. Allora kif rajda l-affarijietu, ma' flaċi ktaru. Għalek il-deċizjoni għatta, għaxed daħan għara jomien. Meta għaddew da kollha. kolla. Insu maġara xej. Bissint kuj jistaksi għalix sallum il-ġurnata minn kelli kien bosta nis li għablu miaw għadu maħariċ il permess biex jisir il-proġett tal-ġnin fil-gżira. Għax ma naħrajċ il-għowa mill Department biex nkun nistan applika mal-Planning Authority. Għad nisallum, ma smajċej. Għammin, faċ li tajtek, ma Jekk inti il-go ahead jien, I mean, bil-paroli bis, il-ġin ħajsi. Kina un fejn Konrad Borċman xeqa li laġir tal-Prem-Ministru u għabis inkeja li għtissir fil bis Bissintu tal-gżira għal li ma setax jaċċetta li jibqaw ibatu n nies tal-lokalita. Liktar li ħatta dik deċizjoni, għax mux jien bis set imbati, jekot imbati jien, nis ma għat ibatu n nies U jek ibatu n nies jgħat fisem n-nis, ġifiri fisem il-lokalita kolla, xina sintku ta' kolħat, mux ta' partijt jowieħor, ta' jieb, għat ibatu n-nis kolla. Għat, biex dil-inkejja biex nsejħi lajek, għati batun niskolla, tajjeb, ne, rritni azzjoni, u l-azzjoni ħatla. U kellu l fil-konfront tal-president tal-partijt laburista Ramona Attart, meta din spiċat il-redukolatu mal pajis kollu brabta mal l tal-pompa tal-petrol. B'nidem li għamel il tara kif ta' u t-pattijlu ħaġa negattiva, li kiena t-taffet tuħani ħajti kolla, ġivida, muxħajjar niċaħat fu t un-tessiet, daħkont niġi ir ma mal pajis kollu jien, U biex nerġan dik reputazzjoni, kienet irreversibli fil-verità. Min kien ħajem minn li ma konx naf permess. Boċman xieqal li sal-lum u għalita ir-rizenja tijaw xat għadu ma kelmu minna għat tal-partijt laburista. Ħala risposta tal-email li bat marċevejt lebda risposta ġifiri. ma maġara xej. Marija Franka Lanza, Annet News.